Il-ġurnata tas-Sibt kienet il-ġurnata dedikata għal votazzjoni bikrija. Dan kif beda l-proċess li permezz tiegħu il-poplu Malti Wawċi se jkun qed jeleġġi 6 MPs f'isem pajjiżna u l-kunsilli lokali kollha madwar Malta Għawdex. Ġimgħa qabel jum l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju sar dan il-proċess tal-early voting għal dawk kollha li rreġistraw sabiex jivvutaw qabel. B'dawk illi mhux se jkunu f'pajjiżna jew li se jkunu l-isptar ikollhom iċ-ċans jivvutaw fil-ġurnata tas-Sibt kemm fl-Ex Trade Fairgrounds in-Naxxar u anke fl-Experimental Farm fi triq l-imġar fix-Xowkija. Apparti minn hekk matul il-ġurnata tas-Sibt se jkunu qed jivvutaw ukoll l-anzjani kollha li huma residenti f'dar tal-anzjani kemm f'Malta u anke Għawdex. Net News sebaħ kmieni filgħodu quddiem il-Counting Hall fin-Naxxar sabiex jirrapporta il-ftuħ ta' dan il-proċess tal-early voting. Bosta persuni kienu preżenti barra l-bib taċ-ċentru tal-att tal-voti sa minn qabel is-7 ta' filgħodu. Jistennew il-bibien jinfetħu sabiex isemmew leħinhom fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Il-votazzjoni issa se tkompli 3-4 ta' Ġunju fejn se jkunu qed jivvutaw l-ACs u ċ-chairpersons tal-postijiet tal-votazzjoni u l-ħamis 6 ta' Ġunju fl-isptarijiet. Intant daw kollha li issa għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom jistgħu jagħmlu dan sal-ħadd mill-Kunsilli Lokali u l-Assa tal-Pulizija. Filwaqt li wara dakinhar wieħed jista' jiġbor il-vot tiegħu mill-Kummissjoni Elettorali minn nhar it-Tlieta sa nhar il-Ħamis li ġej. Il-kampanja tagħlaq il-Ħamis f'nofs il-lejl. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista se jorganizza rally kbir fil-pjazza ta' Siġġiewi.